Filip Rizzo, Mister Filippa, mara ta' 35 sena illi għandha Down syndrome. It-tlieta filgħaxija waqt il-programm 903, Rizzo qal li kuljum iġib miegħu sfidi ġodda, iżda l-ikbar inkwiet tiegħu hu se jiġri minn bintu f'każ li hu imut qabilha. Issa Filippa tista' tgħix waħedha, tħallas il-kontijiet tad-dawl, tħallas il-kontijiet tal-ilma, tara tal-gass jiġi xnar ta' tlieta iġibilha l-gass, ma tistax. Qal li jeħtieġ li jkun hemm xi ħadd li jorganizza l-futur ta' wlied illi għandhom xi tip ta' diżabilità. Hawnhekk qal li l-Istat għandu jidħol għal din l-isfida. Hemm bżonn min jorganizza. U x'hemm aħjar mill-Istat biex jorganizza? Mhux qed ngħid li l-Istat jagħmel l-affarijiet aħjar mill-privat, qed ngħid imma l-Istat huwa kostanti, jibqa' hemmhekk dejjem. U l-privat mhux U neċessarjament. l-affarijiet tal-hotel services ngħidilhom jiena li kellu hekk jista' jagħmel kontratti. Qal li anke jekk ġenitur jażel li jagħti proprjetà minn tiegħu biex tiġi żviluppata f'dan residenzjali għal persuni b'diżabilità, xorta waħda hemm bżonn tal-Istat. Issolvi l-problema billi kollok il-flus? Le ma solvix, mhux vera. Mhux il-flus il-problema. Jiena naf ħafna ġenituri li lesti biex anki jekk inħallu proprjetà li għandna lil-għaqda ċentrali, imma jrid ikun hemm xi ħadd illi jorganizza l-futur ta' dawn it-tfal. Tkellem ukoll dwar il-qasam tax-xogħol u kif bħalissa hemm biss 4% tal-persuni b'diżabilità illi għandhom impjieg. Il-ġustizzja soċjali trid li jien ma naħsibx biss fija nnifsi illi lil dak li hu b'saħħtu intellaw il-fuq iva. Imma mhux inħalli lil ħadd ieħor hemm isfel għal dejjem. Filip Rizzo spjega li jaċċetta li jitkellem fuq it-televiżjoni biex jirrappreżenta lil 4500 familja li għandhom tfal b'diżabilità, kif ukoll għax jemmen fil-proposti tal-Partit Laburista għal qasam tad-diżabilità. Kif kulħadd jaf di ma kienx dari, jiraċċettajt li niġi hawnhekk għax naqbel mal-idea li kollok ferrovija li dejjem timxi l-qoddim, mhux biss sul-luzzu. Hemm bżonn ta' ħeġġa u determinazzjoni biex il-persuni b'diżabilità ikollhom futur f'pajjiżna temm jgħid Filip Rizzo, impenn li jista' jingħata minn gvern ġdid illi lest jagħti dak kollu meħtieġ għal dan il-qasam.